ninsabu fi 18 il-podcast u bdejna Balan Avera, il-CEO tal-MPL, u xek tal-MPL, jew Tal-Kampjonat Malta Limited. Kampjonat Malta Chairman. Limited. Propjament imma nagħmel xogħol. Ta' CEO. U ma jina ħobb Sakemm nsejħira MPL. Sakemm nikbru. U bdejna bieħ fl-opening round u sa nispiċċa kważi fit-tmiem l-opening round, pero baqalek ta' biex tiġi hawnhekk, musa teħli saqsek malajr. Il-milita għadda, pero qed qrib l-aħħar tas-sena issa. U kieku naħseb ma kienx hemm il-Jubilee Cup, kieku naħseb temmejnieh l-ewwel round, l-opening round, u veru. Iva. Kont qed ngħidlek, jien innutajt li l-aħħar partiti ma kienux qawwin fejn tkun nies qed ngħid supporters, għax il-lob kien tajjeb, il-lob dejjem baqa' bl-istess ritmu. Bħal parti tal-bidu kulħadd jiġġieled biex ikun mal-ewwel kważi tnejn mill-bidunet. Issa donnu bdew jinqataw l-ewwel tnejn, bdew jinqataw l-aħħar tnejn, veret għax jibdew kollox mid-0. Immem jisom xi supporters li qataw qalbhom jew inkella jgħidu ħanaraw iżjed il-qoddim li jiżbaljaw fuq li ġara s-sena l-oħra. Għax min kien is-sitt post rebaħ il-lig u kien fil-Conference League tal-UEFA, Hamrun Spartans. Jiġifieri li llum għandek il-Bikirkara. Fej kienu Bikirkara illum kien hemm il-Ħamrun u ħadu l-lig. Imma insomma, l-iktar li diżappuntawni sissa huma Furjana. Mhux bħala lob. Għax bħala lob anzi. Fil-bidunet niftakar kont mistieden mal-Melvin Monsignor fuq il-PBS u saqsini għalli ħanżommilek din min taħseb li jieħu l-kampjonat. Għajnetlu għandi f'moħħi li Florjana. Ħalli pattu tas-sena li għaddiet. Għalli ħanżommilek. Sissa qiegħed hemm jien. Imma jiena bħala nies, jien kont nippretendi li qegħdin quddiem nett. U l-lob li qed jilagħbu ixieqrom iżjed nies. Bnada sbieħem, imma nies m'hemmx biżejjed. Ħarmunu Belt għadhom hemm. Tajjeb? Issa, Florjana emissom ġiex lobit qawwijin ħafna. Wara xulxin. Fis-6 ta' Jannar, anzi skużani, fil-7 ta' Jannar, ħajkunu kontra Hamrun Spartans, importanti ħafna, u imbagħad l-aħħar logħba tagħhom biex jalqu l-opening round hija kontra il-Valletta. Logħba dejjem importanti dik, darba ħatkun iktar. Li ħatkun fl-4 ta' nofsinhar fin-National Stadium u kontra Hamrun fin-National Stadium. Illum qarajt ukoll fuq il-Facebook. Kien hemm qed igerger li mussew li National Stadium aħna per eżempju l-Gżira ma nilagħbux hemm, jew aħna bil-Kirkara le dejjem lill-Belt, dejjem lill-Ħamrun. Jien naf iwieġibha, imma ħansaqsi għalilek. Qed igergru. Naħseb rajta inti. Ma rajtix ta' ma tantx insegwi. Darudu rajta jien. Ma tantx insegwi. Le, il-verità hija li wara l-aħħar logħba ta' Bikirkara Ħamrun, il-pitch tal-Nazzjonali sarlu ħsara li estensiva. L-assoċjazzjoni talbitna biex innaqsu l-lob għal Jannar, jiġifieri għalhekk kellna nbidlu wkoll Match Day 15 fejn minn 3 lobiet fin-National Stadium ħan nispiċċaw nilagħbu waħda u anke fil-weekend Florjana Ħamrun u l-weekend ta' wara. Ħamrun mbagħad ħanabu Valletta Florjana. Hemmhekk. Hija ovvjament kwistjoni li m'għandniex kontroll fuqha. Aħna sfortunatament għandna ftit stadiums fejn nistgħu nilagħbu u għalhekk l-importanza li konna l-istadium tagħna, ġifieri ħajkonna iktar il qudiem iċ-ċans forsi nitkellmu fuq x'inhu manka il-pjanijiet tagħna. Imma il-verità hija li għandna n-numru tal-lob li rridu ndaħluhom mhux biss tal-Premier għax
ħafna minn nies jaraw il-Premier, m'hemm diviżjoni oħra inti meta tiġi ħadd biex Hemm il-bottom 6 ukoll ta' xina top 6 hekk biss. Ma mhux il-bottom 6, għandek il-Challenge League l-Amateur 1 l-Amateur 2 għaw numru kbir ħafna ta' lob li jintlabu ġo grounds mhux iktar minn 6, ġifier ġo 5-6 grounds. Ġifieri jekk tara l-lob kollu labu tal-kampjonati tagħna, hemm numru kbir ta' lob li meta inti tiġi biex tbiddel fixture jew tippjana venue, ħassib ħafna mill-grounds tiegħek li huma diġà bbukjati. Allora l-alternattivi huwa jew li tipprova tbiddel dik il-logħba jew telab f'ħinijiet fejn m'hemmx il-bookings li normalment ikunu ħinijiet iktar fit-tard. Għalhekk ġieli kellna nagħmlu lob fid-9 ta' flaxija pereżempju. Jiġifieri dik hija r-realtà u rridu nimxu ovvjament bir-riżorsi li għandna. Kien hemm inkiteb ukoll li fil-fatt billi sa tilabu it-tlieta u l-erba, 6 to 7, U l-ħamis. hemm min forsi jkollu l-iskola ma nafx l-iskola tkun x'fetħed dakinhar. Jidir l-ħarġ għal għasta tfal tiegħi l-ħar ġurnata tal-vakanza ħatkun it-tlieta. Ġifieri Iba l-erba mela hija kwestjoni ta' kultura jew hija kwestjoni ta' skuża. Jiena hemm min ukoll għax ikun bix-xift għal, ġifieri. Mhux hekk, le. Mela għal dawk in-nies li jkunu ħadu l-lif u mbagħad inbidel fixture nifhimhom, jiġifieri ma xi kultant bħal din l-istanza mhix xi ħaġa li hija fil-kontroll tagħna xi jekk min għandu l-istadium jgħid nismani u għandu raġun flok tliet lobby tista' telab waħda ħalli nagħmlu ċert li l-ground service għall-aħħar hemmhekk ma jkollokx option oħra ħlief li tħassar il-logħba u telaba darb'oħra. Imma fl-istadiums barranin li kbar kompetizzjoni tal-Ewropa, Champions League, jilagħbuha matul il-ġimgħa. Jiena mhix dik biss ngħidlek, jiena xi ħaġa li dak il-ħin tbissimt. Qed nara l-logħba ta' Shamrock Rovers ma' l-Ħamru. U l-kommentatur, jew Ġan Attart, kien il-kommentatur da, Gerger, għax il-pitch, mux jefraqwa tiegħu. Qed dan bis-serjetà, meta kellna l-pitch aħna tal-biki fil-lobby, ħangegru għal taħat ieħor, mela la ma ngegrux fuq tagħna, issa dana mdorrin hemmhekk ġol Irlanda bix-xita. Imma dis-sena vera l-meċċita qawwija hawnhekk. Le, ġifieri. Imma l-kwestjoni hija li xi kultant kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu, ġifieri jien nifhem għax għandi tfal żgħar ukoll meta jkun hemm il-lob fit-tard. Ġieli ukoll naħsebha jekk it-tfal jiġux miegħi kull meta mmur nara l-lob nipprova nieħu it-tfal miegħi. Imma fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna n-numru tal-lob li rridu nilagħbu. Tajjeb u għandna n-numru tal-lob li rridu nilagħbu, normalment ikun hemm ġiex lobiet tajjeb f'ġurnata, ġifieri kemm ħatibda kmieni, tista' tibda qabel is-sitta meta n-nies ikun għadhom ix-xogħol, ma naħsibx jien. Allura nipprovaw il-ħinijiet kemm jista' jkun x-xogħol jew fit-traffic. Nipprovaw kemm jista' jkun nibbilanċjawhom. Allura tinsibu l-kompromess ta' 6 u kwart u mbagħad nibdew it-logħba fit-8 u nofs. Imma there again, jekk tkun logħba tajba jien nemmen lin-nies dejjem imorru. Jiena mhux hekk biss ngħid, jiena nemmen ukoll li meta jkun hemm logħbiet tajbin jibdew fid-9 fuq it-television, mhux qed nitkellmu għal futbol Malti biss issa, ikun hemm Milan, Real Madrid, Manchester United, hemm jibqgħu jaqbżu ta' u joħlew it-tfal għax kollha jkollhom it-tim. Jiddejjem nħallih jarhom, jiġifieri. Imma ma ngergrux, vera mhux fil-kesħa jkunu hemm imma jaqbżu jkunu hemmhekk. U l-kwistjoni li tradizzjonarjament ġifieri bħalissa aħna minn meta nibdew minn Novembru sa frar, l-attendenzi tagħna dejjem jibdew jonsu. Dik In-nies jisu hemm pattern li meta jkun hemm temp tajjeb u anke meta jkun hemm isħana tas-sajf, in-nies iktar jiġu l-ground. Jiġifieri il-priesi bagħtu fis-sħana tas-sajf. Hemm pattern fuq 3 snin li aħna studjajna wkoll li f'dan il-perjodu ġifieri anke meta il-format tal-kampjonat kien differenti. F'dan il-perjodu huwa l-iktar perjodu fejn tonqos l-attendenzi tan-nies. Intom kontu qed taħsbu dwarha li tibdlu iż-żmien ta' meta jintab il-kampjonat. Għadkom taħsbu fuqha jew għada. warrabtu xi ftit. Ħanajlek mhux warrabnija fis-sens m'għadix priorità. Għadna nemmnu
bħala Malta Premier League qed nitkellem issa. Il-Malta Premier League għadha temmen li bdil fil-kalendarju jista' jgħin lill-clubs li qegħdin fil-kompetizzjonijiet jew li jkun qed jikkompetu fl-Ewropa. Hemm numru ta' coaches ukoll mill-Premier li huma favur din il-bidla, ġifieri din l-idea ma ġietx ġast għax hemm xi ħadd fil-għodu, ġifieri tkellimna ma' numru ta' coaches. Hemm il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Imma x'toqgħod tagħmel? Il-barranin Ġermaniżi u hekk minħabba snow ħafna drabi u hekk, jiġulek postijiet bħal f'Malta biex jitrenjaw. Bħal Malta u oħrajn, ma Malta jiġu, kemm il-darba ġew. U Malta fejn morru. Kemm jelabu? Tew Tgergir ukoll għax din sejta Tgergira, għax qed nisma' naqra ftit Tgergir. Għaliex Malta biss fil-miliet u fin-New Year ma nilabux. Aħna rridu issa xahrejn tlieta ma nilabux. Ekku, right? Il-kwestjoni għalfejn ma nilabux aħna fil-festi hija d-deċiżjoni li dejjem ħadu l-clubs. Ġifieri dejjem hija d-deċiżjoni li ħadu l-clubs u bl-argument ikun li l-clubs tagħna huma magħmula kważi kollha minn nies volontari u l-unika perjodu fis-sena li jkunu jistgħu jieħdu l-vakanzi, ġifieri da meta jispiċċa l-kampjonat jibdew jaħsbu għas-staġun ta' wara. U l-unika perjodu wkoll fejn anke l-plejers jistgħu jieħdu l-vakanzi ħalli għad id-darba it-trofi ħatibda fit-3 u l-4 ta' jannar, ġifieri ħatibda pjuttost kmieni. Aħna bħala kampjonat konna kontra li nibdew f'dak il-weekend. Trofi? Li għal-kampjonat, ġifieri kellna l-option li nagħbu l-kampjonat u ma xtaqniex nagħbu l-kampjonat għax nemnu li kien risk kmieni. Biss però sfortunatament hemm numru ta' lob li jrid jidħol f'kalendarju li hu ta' 10-11 xahar. Fl-sala naħseb tittammetti li aħna umani, il-futbol jagħmellek ħafna ħbieb, ilaqqak ma' ħafna ħbieb, ilaqqak ma' soċjetà u ħafna drabi titmur tagħmel naqra ta' parti. Tiekolik la tieħu ejja ta' tzambit, tieħu grok whisky, sa ma nqogħdux nilagħbu ta' dojoq, kien hekk nemmen. Allura in a way mhux aħjar tieħu naqra grok whisky dak iż-żmien. Jiena nemmen li basta ma ssuqx. Nemmen li jrid ikollna break, ġifieri ma nemmenx li għandna neqpaw għaddejjin anke fil-miliet. Ġifieri nemmen li kulħadd ikollu bżonn break. Fl-aħħar mill-aħħar nerġa' ngħid qabel ma aħna imbidlu il-mod ta' kif huma maġuna l-klabs tagħna li da fl-aħħar mill-aħħar huma magħmula minn nies li huma li jaħdmu b'mod volontarjat. Jekk il dawn in-nies ukoll fil-miliet nirrestrinġuhom li jkollhom logħba ma jistgħux isifru mal-familja hekk, jien naħseb inkunu qed nisparaw f'saqajna stess. Ġifieri ma nistgħux noqogħdu inqablu aħna mas-Serja jew mal-Premiership. Aħna ir-realtà tagħna hija totalment differenti. U notajt ukoll li bħalissa mijiet qed isifru, hemm min isifer għax holiday tal-miliet ta' dal-festi. U hemm ħafna rġiel bin-nisa magħhom qed isifru jaraw futbol barrani. Sew Ingliż, sew Taljan u tarhom għax kulħadd jieħu bir-ritratti. Ma x'jista' jkun huwa l-unika perjodu fejn tista' ssifer jew hemm għandek it-teacher speċjalment. Hemm window jew tnejn ġifier fil-vakanzi tal-għid jew inkella issa huwa żmien ideali li ssifer bit-tfal. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-kultura tagħna li aħna ħafna minn nies jieħdu l-vakanzi tagħhom jew issa jew flight speċjalment minn għandu tfal. Mhux huwa fatt magħruf li aħna nħobbu l-futbol ta' barra wkoll, ġifieri kulħadd imur jara l-lob ta' barra, kulħadd għandu t-tim favorit tiegħu ta' barra, ġifieri kemm iktar tagħmel sens li nagħbu issa meta nafu li ħafna nies isifru. Ġifieri jiena naħseb personalment ma naqbilx li nibqgħu għaddejjin. Il-rittinsaqsik ukoll jekk il-futbol l-ewwel sena sar oħra dis-sistema kellkom ħafna solluzzu fiha. Min ma qabilx magħha, min fażul, min jaqlek. Tis-sena donnom ġiet aċċettata. Però kuntent issa jew tixtieq isir aħjar. Jien naħseb li fil-kampjonat tagħna m'għandniex biżejjed kontroversi.
Ġifieri naħseb li iktar ma jkollok kontroversi iktar toħloq antagonizmu tan-nies, ġifieri iktar in-nies ġibhom eager li jiġu ground, naħseb jien li m'għandniex biżżejjed, ġifieri meta tqabbel il-futbol tagħna mal-futbol ta' barra, anke xi kultant naqbad tibek, fil-futbol tagħna qatt ma jeżisti bej ħadd. Ġifieri s-sena l-oħra l-fatt li kellna l-format li ħoloq dik il-kontroversja sħiħa kien sa ċertu punt a blessing in disguise, għax kulħadd beda jitkellem fuq il-futbol anke minn qatt ma segwa għax bidlu l-format u għax il-format hekk whatever. Fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni li tinbidel il-format kien tal-klabs sar b'maġġoranza b'vot u kien hemm il-maġġoranza tiegħu. Jekk tistaqsini fuq il-format, jien nemmen li dan il-format għandna nżommuh, ġifieri ma nemmenx li l-format għandna nbidluh għalfejn għax aħna fl-aħħar mill-aħħar għalla volja dal-format għandu l-iżvantaġġi tiegħu, ġifieri nifhem l-argument li ismani min ikollu l-iktar punti jirbaħ il-kampjonat. Imma f'kwalunkwa playoff aħna ddeċidejna li ħammorru għal playoff. Minnaħa tagħna dan il-format tagħna il-sostenibilità. Ġifieri anke mill-lat finanzjarju dan il-format tagħna sostenibilità. Jien naħseb il-poplu aċċettaħ. Issa l-oħra le, imma dis-sena issa aċċettaħ. Jista' jkun li dis-sena iktar fehmu il-mekkaniżmu ta' kif jinħadem. Issa jekk hux fer jew le fl-aħħar mill-aħħar kif naħseb kontatta meta ġejt l-aħħar podcast ukoll. Inti hemm ir-regoli. U r-regoli kienu hemmhekk qabel kulħadd beda jilab. Meta kulħadd ħajispiċċa jilab l-istess regoli ħajkun hemm, ġifieri kulħadd jaf fl-kompetizjoni kienet jikkompeti u x'kienu r-regoli biex tirbaħ. Issa fl-aħħar mill-aħħar kull argument ieħor jiġi irrelevanti. Xi ħaġa oħra li hija stramba hija l-ewwel ħaġa għamiltu il-video support. Dik mistramba, dik tajba ħafna. Konna l-ewwel kampjonat fid-dinja li daħħal il-video support. Daba kelli hawn il-Mario Sant u vera kien perfett kif fema, dirħad gost nisimgħu mhux nitkellem jew nisimgħu. Però hemm xi ħaġa issa li dejqitni. Għax m'hemmx biżżej għaliex inti tajdi. Minn għalija xi 75 logħba miftehmin dak l-ilma. Fil-kontratt kien hemm 60 tal-Joe Heltman ta' Premier, il-15 l-oħra xtrawhom l-MFA. Tal-Jubilee, l-FA Trophy. U Trophy. Issa f'daqqa waħda meta kienu bla punti, meta bdew bla punti sa ma ġew top 6 u bottom 6. Ma natawx. Ma kienx hemm il-video support. Issa ġajna l-istess. U xek. Ekku. Kif narġaw ħaniġu 0, u sejna taw. Fil-league phase, kienet deċiżjoni konxja, ġifieri, mela nibdew minn punt qabel. Aħna sa fejna fin inna nitkellmu biex ikollna xi tip ta' teknoloġija 4-5 snin. Ġifieri inna ħafna nitkellmu biex ikollna teknoloġija. Biex daħlet it-teknoloġija sar investiment qawwi minn clubs, ġifieri investiment finanzjarju fejn f'kull match dejn nilagħbu din tiswina eluf ta' euros, ta' flus li dawn irdu jħallsuhom il-clubs. Issa naħseb diġà minna pass. Dik importanti, għalan Mario Sant għalli l-clubs jien kelli f'moħħi u ħafna minn nies fit-triq kellhom f'moħħhom li dina kienet xi somma kbira mill-UEFA li xtejmu vera xejn huma l-clubs. Huma l-clubs li ħallsuha kollha, ġifieri naħseb irridu nirrikonoxxu li l-clubs għamlu sforz enormi biex anke aħna jkollna t-teknoloġija, ġifieri hemm pajjiżi llum li għadhom bla teknoloġija li huma akbar minna u għadhom bla ebda forma ta' teknoloġija. Issa, ovvjament inti meta tagħmel investiment, tittara li dak l-investiment ikun sostenibbli u li jkun jagħmel sens. Ġifieri aħna il-video support għalina kien test ukoll. Ġifieri ridna naraw kif ħanaħdmu, kif ħammorru mas-supplier li jintażel u naħseb li sissa f'daw l-lobit kollha li għamilna naħseb kellna riżultat eċċellenti ta' kif ħdimna. Mill-bidunet taħna meta ltqajna mal-clubs għadnilhom li ħajkun hemm numru ta' logħob għall-ewwel sena li ħanippruvaw din it-teknoloġija.
kien hemm ftehim bejn il-klabs kollha u biex ma nagħmlux distinzjoni bejn klabs u oħra, iddeċidejna li l-lob li nieħdu fl-ewwel sena jkunu top 6 u l-bottom 6 ta' kull fażi. Ħalli bekk kull klabb ikun jista' jagħmel juża t-teknoloġija b'mod eku, ġifieri. Iġifieri tgħid it-top 6 u l-bottom 6. Daw it-tnejn li baqa' issa top 6. Ħajkunu bihom koll. Avolja ħajkunu ġo 3 grounds differenti. Ekku. Li huma xek. Ekku, jista' jkun li jekk ikonna 3 lobbijiet aħna li jridu jintlabu fl-istess ħin, hemmhekk m'għandniex il-kapaċità li nagħmluhom kollha bil-video support. Eżur, fil-fatt għandek Valletta Bekirkara fis-7:9 nhar it-tlieta. Ma naħsibx li hija kwistjoni tat-top 6 iktar. Nhar l-erba'. U fis-7:9 Florjana Ħamrun. Le, fl-istess ħin. Żewġ grounds differenti. Żewġ grounds differenti fl-istess ħin nistgħu nagħmluhom din is-sena. Ġifieri Valletta Bekirkara u Ħamrun Florjana ħankunu kapaċi nagħmluhom it-tnejn bil-video support. Tajjeb. Imma jekk kieku kellna fl-eventwalità li kellna Slima Marsa Xlok li wkoll kellna nagħmluha bil-video support. F'din l-ewwel sena, tlieta ma stajniex nagħmluhom. U hija kwistjoni ta' riżorsi, ġifieri dan kien hemm investiment qawwi minn rebaħ il-bid u għal-innes jiena ħanidħol għal dan il-commitment imma fl-ewwel sena ħanagħmlu hekk. Kemm swewlhom il-klabs mhux personali, kemm sewa lil ġifieri biex intik indikazzjoni ma nixtieqx naf kemm hu l-ammont beżatt ma rridx nikkonferma imma titkellem biktar minn €700 kull logħba. Jiġifieri hemm element importanti apparti spejjeż oħra li kemm joħroġhom il-klabb jew l-MPL. Toħroġhom il-klabs ikunu ġew. Ħatoħroġhom l-MPL ma jkunu ġew mill-klabs, ġifieri. U mill-MFA wkoll toħroġ l-MFA ħadd tkun qed tħallas biss lobbit li tuża hi. Ġifieri jekk ħadd uża għall-Jubilee Cup, hemmhekk ħalset il-lobby. Jew nazzjonali, dak differenti. Nazzjonali differenti m'għandux x'jaqsam biex jużaw il-VAR. Imma jekk pereżempju sem il-lob ta' trophy, l-MFA ħatħallas il-lob ta' trophy biss. Però meta ma jkunx hemm dal-video support u jkun hemm goal, is-sarrab uffiċjal ma jmux jara. Le, mhux ħajkun hemm it-teknoloġija, ġifieri issa wara il-goal imur jarah. Ekku. Għal din is-sena biss, mis-sena d-dieħla ħankollna l-lob kollu. Ġifieri mis-sena d-dieħla ħajkonna l-lob kollu. Ġifieri kienet prova. Hija prova, u l-ewwel sena kien. Int happy biha, ġifieri. Ħafna. Meta qed ngħid inti il-klabs jien naħseb li t-teknoloġija ħadmet, ġifieri anke dat tip ta' video support jien nagħmel ħafna fih. Ġifieri l-ewwel darba naħseb li kien semma di teknoloġija kien Dr. Muscat u konna riċerkajna fuq mbagħad. Jien naħseb li it's the way forward għax mhux bħal VAR li tittoqgħod tiċċekkja kolazzjoni għandek operational cost li huma ħafna kbar biex tkun tista' topera. Ġifieri naħseb għal pajjiż bħal tagħna hija importanti li dawn it-teknoloġiji paw ikunu available anke min-naħa ta' FIFA. Ġifieri din hija qiegħda f'test phase minnaħa tal-FIFA wkoll. Il-bottom 6 taħseb li issa li għandek il-naxxar u tarxin qegħdin l-isfel ħafna kemm hemm mosta 12 punt fejn id-9 u 16 taħseb li n-nies jonqsu ħafna daw l-aħħar logħbiet li jmisshom issa? Naħseb il-ġiex meġġejs li fadal huma interessanti ħafna. Ġifieri kemm minħata fuq kemm minħata isfel. Ovvjament hemm logħba bejn naxxar u Żabbar St. Patrick's li hija deċiżiva fl-aħħar mill-aħħar. U nemmen li jekk dik il-logħba jekk jerbħu naxxar jerġa' jiftu kollox jekk jerbħu St. Patrick's. Ovvjament it-tamit ta' naxxar li jispiċċaw it-tielet minn naxxar bidlu l-coach issa. Bidlu l-coach ġifieri kulħadd irid jibqa' fil-Premier ġifieri tinduna, ġifieri naħseb. Xi ħaġa tajba fil-Premier. U kulħadd irid jitla' issa, dik hija xi ħaġa sabiħa. Il-biċċa li tisma' ħafna nies. Naħseb hawn nies żbaljaw. Ngħid anke jien li jidher li n-naxxar u ħaltaxin ħajiklu għad is-sena. Għad l-aħħar tnejn. Ma naħseb ikun żball. U din is-sistema il-ġdida tal-MPL qabel iva. Qabel fis-snin ta' qabel it-tnejn li qegħdin taħt kważi lesti. Ngħidulhom għandhom seq waħda fil-qabar.
Imma jitelli le. Ekku, il-format prova jelimina kemm jista' jkun il-comfort zones, ġifieri li klabb ikun mar fl-ewwel fażi jkun mar tajjeb, u mbagħad ovvjament ikollu biżżejjed punti biex ma jkollux ambizzjonijiet jew ċans li jista' jidħol fl-Ewropa jew ġimgħa ta' fuq u l-lob kollha mbagħad jiġi irrelevanti. Llum il-ġurnata kemm f'daw l-ewwel 16 il-logħba, jekk titkellem mal-presidenti kollha jgħidulek jekk qed tmur telab issa fit-top jew bottom 6 għandek qisu final. Ġifieri aħna dak li rridu li kull logħba tiġi deċiżiva. Ġifieri iktar ma jkollna logħbiet deċiżivi, iktar ħajola l-livell, iktar ħajkun hemm interess għan-nies u iktar hopefully jiġu iktar. Jidher ukoll li il-fatt li ġara fil-Ħamrun, skużawni, fil-Conference League, jidher li issa il-ġlieda għal-kampjonat, għal-rep tal-kampjonat, hija ħafna kbar. Għax issa tfisser miljuni. Issa tista' la tirbaħ il-kampjonat, taqbes fażi, taqbes nejn, però mbagħad tidħol flik tal-conference tista' tidħol fl-Ewropa League ukoll, ħanejdu hekk. Imma forsi qabel ħadd ma kienet ġietu f'moħħu daqshekk li fil-Joseph Portelli donnu. Jien naħseb dak li għamlu Ħamrun bħalma ngħidejjem tefgħuna fuq il-mappa tal-futbol fl-Ewropa, ġifieri dak huwa fatt. U naħseb li fis-snin li ġejjin ħajkun hemm anke numru ta' clubs fejn ħajkun hemm interess barra niġu fihom. Ġifieri jiena m'għandix dubju li ħajkun hemm numru ta' nies li mhumiex neċessarjament minn Malta li ħajtħajru jiġu jinvestu fil-futbol tagħna biex jagħmlu dak li jagħmlu Ħamrun Spartans. Fimni ma kienx daqshekk xi ħaġa li marru l-baħar fiha, anzi, setgħu ġabu iżjed. Meta tqis il-budgets ta' barra. Ta' barra mal-budgets tal-klabs tagħna tinnuna kemm hawnhekk forsi f'budget naqra inqas tista' tikkompeti f'kompetizzjoni daqshekk prestiġjuża u naħseb li it's just a matter of time li jkollna aktar nies li anke fin-negozju f'Malta li jitħajru jidħlu fit-tmexxija ta' klabs f'Malta. Għandek miljuni fin-nofs. Ġifieri tista' tagħmilha barra il-pjaċir u s-sodisfazzjoni li tik. Fil-fatt nixtieq ukoll ħalli nfakruhom naqra kif inhi s-sistema. Mela, issa għandek l-ewwel tnejn tat-top 6. Jistgħu jiġu ndaqs. Punti. Xorta jekk jiġu ndaqs jelabu decider. Qabel tibda t-tieni fażi. Closing phase. Għax differenza tagħmel. Tagħmel differenza x'inti jekk tim ħejġi darbtejn l-ewwel. L-ewwel terbaħ il-kampjonat dirett. U dak huwa il-kompromess li aħna għamilna mal-klabs, ġifieri li jekk xi ħadd ħajkun l-aqwa mill-bidu sal-aħħar, ħajkun rebaħ l-ewwel fażi u ħajkun rebaħ ukoll it-tieni fażi. Hemmhekk ma tagħmilx. Hemmhekk għandek champion. Naħseb personali minħobb il-futbol. Dak ma jkunx hekk klab tiegħek. Tkun tixtieq li ma jiġrix hekk, ħalli tara x'is-sabeħ tal-futbol huma il-pika bejn żewġ teams jiġru l-kampjonat. Mhux fair għal min qiegħed l-ewwel u ħajprofi għax jiġi l-ewwel. Il-fatt li Maħada ma nistax nitkellmu għallu, mhux għadhom mhumiex l-ewwel Florjana, qed nisbalja. Qed naġġel mhux nisbalja. Issa mbagħad għandek it-tnejn li jispiċċaw, it-tnejn jistgħu jkunu t-tnejn li jaqgħu. Tajjeb, ukoll li kun hemm playoff bejniethom. Mela jekk ikollok ġixtimiet. Indaqs fl-aħħar bottom 6. Tajjeb, jekk ħajkunu 11 u 12 punt indaqs, hemmhekk ma tintlabx decider. Għax hemmhekk mhux ħatamel differenza. It-tnejn barra. Ma jekk ħajkun hemm jekk jiġu darbtej qed ngħidu. Jekk jiġu darbtej l-aħħar. Tnejn barra. Ġixtimiet hemmhekk tnejn ħajaw. Jekk ħajkollok tim issa fl-10 post u fl-11 post li huma punt indaqs, hemmhekk ħad tintlab decider. Anke din is-sena fl-ewwel fażi. Ġifieri dik kienet waħda mill-bidliet mis-sena l-oħra l-hawnhekk fejn is-sena l-oħra konna nieħdu l-konfront dirett. Meta din is-sena din ħanelabu decider. Ġifieri jekk ħajkollok tim fl-10 post u fl-11 post bl-istess punti biex niddeterminaw min jiġi fil-11 post jew fl-10 post, hemmhekk ħadd intlab decider. Jien qed insaqsihom daw x'għataw min jibqa' jaħseb jistenna ħalli jekk inkunu nafu
Per eżempju, l-importanza li għadhom jiġu f'dubju. Per eżempju, l-importanza għat-tieni post fl-opening phase, ġifieri fl-opening phase importanti ukoll mhux biss min jiġi l-ewwel imma anke min jiġi t-tieni. Għax f'każ li tim jiġi l-ewwel fl-ewwel fażi u l-istess tim jerġa' jiġi l-ewwel fit-tieni fażi, min ikun ġi t-tieni issa u t-tieni fit-tieni fażi, dawk awtomatikament ħajitlu fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Mela, din li tinsaqsik u din imgerfex fija jien, bis-serjetà. Mela ejja ngħidu ħanagħmel eżempji jien, it-tnejn m'għandix minnhom. Mela ejja ngħidu Florjana rebħu l-ewwel fażi u jerġgħu jirbħu t-tieni fażi. Issa ħamru jiġu t-tieni fl-ewwel fażi u Valletta it-tieni fit-tieni fażi. X'jiġri? It-tnejn li huma Florjana Champions. Florjana Champions ħamru u Valletta jitlu fil-kompetizzjonijiet Ewropej, ġifieri jilabu fil-Conference League. Jiġġieldu bejnietom le. Le. Automatika. Għandek it-trofi bil-ħaq. Biex nideterminaw, imma dak ir-raba post fl-Ewropa. Ġifieri biex nideterminaw min ħajkunu mbagħad ġiet-tieni u t-tielet, ħanieħdu l-punti li jkunu ħadu fil-league phase tal-opening phase u l-closing phase. Ġifieri l-ewwel 11 logħba tal-opening phase u l-ewwel 11 logħba tal-closing phase. Hemmhekk nieħdu l-punti globali li jkunu ġabu f'dan il-każ Valletta u Hamrun. Għalhekk il-punti jgħoddu. Il-punti tal-opening phase huma importanti ħafna. Għax aħna għedna sa jsiru 0 u mid-0 tista' tkun fl-Ewropa. Placing jibqa' jgħod ħafna. Importanti nkun Importanti, Għax kulħadd jgħid normuhom. Mhux ma tkunx qed tarmihom, dak li tkun erbaħt u l-placing li tkun ġibt ma jħoddu lek ħadd. Għalhekk, ġifieri dik importanti. Barra li għandek it-trofi. Ma għandek it-trofi. Trofi qiegħda fl-Ewropa wkoll. Ġifieri f'każ li it-trofi jerbaħ tim li jkun diġà kwalifika fl-Ewropa, mbagħad nieħdu l-punti akkomodattivi tal-opening phase. Mela, tantu vera li l-Ħamrun issa wara din l-esperjenza ma jidux ifallu u iridu li jarġaw jispiċċaw champions, mhux huma biss. Imma għandi aħbar. Minħabba li qed tissemma li Ħamrun sa jneħħu 4 players milli għandhom, għax issa l-Ewropa għaddiet, allura jdu jsaħħu t-tim biex jarġaw jispiċċaw champions. Jiena l-4 li smajt mill-indaġni li għamilt huma 77 Merlin Ħazzi, jew Ħaċċi, il-numru 20 Jovan Kaġenovic, ta' 30 sena, il-numru 33 Domantas Simkus, ta' 29 sena, u n-numru 45 Junior Ġile, 24 sena. Issa għal-min biex ikun jaf, daw għandhom il-kontrat. Ma jistawx jaqblu jgħidu l-ommor l-barra, se jitilqu li id-dar. Iridu kien ftehim, jew jitilqu qabel, jew jibqgħu iħarsuhom jgħidu l-ommorru, tajjeb ġifieri tkun ftehim. Ma jistawx jitfgħu l-barra, se qed ngħid jew le. Ma nafx x'inhu Le, sa jekk hux daw jew le, mhux inti m'għandekx taqsam. Jekk għandhom kontratt. Imma jekk hemm plejer ħajwaqfuh, iridu jiftehmu miegħu. Qed jissemmew dawn l-4. Tajjeb, minħabba l-fatt li jridu jġibu 4 plejers iktar b'saħħithom. Qed jissemmew li daw il-plejers ġejjin minn barra jerġgħu. Tajjeb, ħalli ikollhom is-saħħa jiġġieldu għal kampjonat biex jerġgħu jieħdu kampjonat. Naħseb bħalhom se jkun hawn oħrajn. Għax anke Slima d-darba l-oħra kien hawn Arċola qal li għandhom moħħhom li jibdlu 4 plejers ukoll. U qal li l-4 plejers li se jibdlu mhux se jkun hawn ħadd minnhom li jilgħab Malta, 4 minn barra. Issa biex ineħħu daw l-4 plejers, biex idaħħlu daw l-4 plejers, jidu jneħħu 4 plejers. Fi daw tnejn li semmejna, però hawn ħafna. Naħseb hu proċess naturali. Ta' kull klabb li jara. Id-dinja kollha jagħmlu. F'Jannar kif tista' saħħaħ l-iskwadra, ġifieri naħseb
kif qed inti tiġri f'kull klabb fid-dinja, it-transfer market ta' Jannar huwa naqra antipatku, ġifieri ħajkollok ħafna players li ħajkunu f'kuntratt, ġifieri mhuwiex daqshekk faċli biex tibiddel skwadra jew ġib players li huma ta' kalibru. Naħseb jien li kif qed inti, il-klabs kollha jaraw li jagħmlu rtokki biex jilqu tragwardi tagħhom. Ġifieri jekk taqra anke s-social media tal-klabb ta' kull klabb, naħseb jiena hemm min diġà beda jħabbar l-akkwisti. Għandek oħrajn li baqalhom dażġex lobiet iktar importanti, però dawk li qegħdin diġà dbedu ħanejdu hekk bħal bil-kara imbedina li jkunu mal-ewwel. Aħna li għamilna impossibbli kważi. Li għamilna din is-sena tlabna l-assoċjazzjoni biex it-transfer market jibda aktar tard u jispiċċa aktar tard. Ħajibda jidher li fis-6 ta' Jannar u jispiċċa fil-5 ta' Frar. Ġifieri qabel tradizzjonalment kien jibda fil-1 ta' Jannar u jispiċċa fil-31 ta' Jannar. Din id-darba tlabna li mmorru fi Frar, ħallek jkun hemm xi players li jkunu għadhom out of contract li jilagħbu f'ċertu leagues, anke l-Italja stess pereżempju, li ma jkunx irnexxielhom iġibu dak id-deal li forsi xtaqgħu, dak il-players ta' kwalità jkunu jistgħu jiġu Malta għax it-transfer market tagħna jkun għadu miftuħ. Alan, naf li kien hawn diskussjonijiet diġà. Diskutejtu intom bejnietkom mal-players u anke kien hemm xi diskussjoni ma' Carlo Mamo wkoll dwar players, ma nafx magħkom jew mal-MFA Carlo Mamo. Carlo Mamo huwa tal-MFPA. Tal-MFPA, il-diskussjoni kien mal-MFA. Dwar il-players. Il-players li jibdew ħalsu biex jilagħbu ridikola, biex tħallas 60 euro, ma nafx li ma players joħroġ 60 euro biex jira, ġivi dana it-tim sa jħarsu, it-tifem. Pero jinsidintu biex jiġjaw kien għalli li għadhom bid-diskussjonijiet u maġiex. Dik l-iskema issa ġiet differita għal staġun ieħor, jien naħseb ħajkonna il-moment u ċans li nindiskutu wkoll mal-assoċjazzjoni u anka mal-MFPA. Naħseb jiena fil-verità rebaħ il-bon sens li nkunu nistgħu niddeferu u niddiskutu għal-futur. Aħna l-pożizzjoni tagħna. Mintom taqblu magħha. Li aħna l-pożizzjoni tagħna kienet li ma naqblux fis-sens li jekk 60 euro mhux ridikol. Kien hemm iktar minn ġifieri tittara għalfejn l-assoċjazzjoni ddeċidiet li tagħmilha. Ġifieri dak forsi aktar inħalli lilhom jispjegaw. Imma fl-aħħar mill-aħħar ma qbilniex għax konna nafu li finalment kien ikun ħajkunu jekk forsi mhux mis-sena dieħla kienu ħajkunu l-klabs li ħajġorru. Ħajġorru din l-ispiża u kwistjoni oħra ta' kif kien ħajinqasam il-fond. Ġifieri naħseb aħna ltqajna mal-assoċjazzjoni wara li kienet ħarġet din l-iskema u wasanna fi ftehim li ovvjament tiġi differita u nemmnu li ħajkonna biżżejjed ċans biex nerġgħu niddiskutu kif għandu jkun mal-assoċjazzjoni ma' kull minnu involut. Mela ħanejdlek prosit ta' xi ħaġa forsi għadek qastafa. Dil-ġimgħa jiena billi nagħmel il-programm Sport Għawdex fuq PBS. Kont qiegħed Għawdex kien hemm logħba Malta kontra Portugal water polo. Kienet l-ewwel logħba internazzjonali fil-pixxina ġdida ta' Għawdex. U tkellimt mal-President tal-water polo, Kalizzo, u daqalli ħanamlu bħal futbol u ħanamlu weekender ta' water polo f'Għawdex. Jilabu għaw, anke insertaw. L-hotels ħajkunu home insertaw. Għettu interessanti u għaxbitek. Għaxbitu se jgħamluwa. Issa ħansaqsirilek jinsmajt l-weekender ta' Għawdex sa' żidu ġimagħtejn vera. Ħajn qasam fuq ġimagħtejn, l-intenzjoni li hija li t-top 6 jilagħbu f'weekend partikolari u l-bottom 6 jilagħbu fil-weekend ta' wara ħajkun ħafna ikbar id-darba. Ġifieri l-intenzjoni tagħna mal-klabs hija li anke ntellaw
xi age groups minn nurseries biex jikkompetu huma f'tournaments Tournament taż-żar. taż-żar f'Għawdex stess. Prosit. Hemm ħsibiet oħra pereżempju li kull klabb ikollu lokalità abbinata miegħu fejn jagħmlu l-pre-parties qabel il-lob. Jiġifieri daw l-ħafna inizjattivi li rridu nagħmlu fl-aħħar mill-aħħar biex in-nies jiġu jaraw il-Premier. Jiġifieri dik hija Sewlawċin u Sewlawċin u- turizmu lokali għal Għawdex. U turizmu lokali għal Għawdex naħseb li issa l-oħra kien suċċess kbir, ħloqna esperjenza n-nies, ġifieri mhux ġast mur Għawdex imma sejjer ħarġa. Din is-sena nemmnu li ħajkun ħafna kbar u iva ħanaqsmu fuq ġiex weekends. Ġifier diskussjonijiet għadhom għaddejjin mal-Ministeru ta' Għawdex, nirringrazzjom hawnhekk għax dejjem ikunu disponibbli min-naħa tagħhom biex ovvjament jilqgħu l-idejat tagħna. U nħarsu l-qoddim biex f'April, ħatkun f'April fl-ewwel ġiex weekends ta' April jidher li wara lajt li nagħmlu l-Gozo Weekender, ġifieri t-tieni edizzjoni. Jien ma nafx kontx tafa tal-water polo. Ma kontx nafa le. Il-biċċa li f'April ukoll ħajamluha. Tajjeb aħjar. Ġifieri ħadd imlew Għawdex kollu tħallunna l-vojt hawn ta' traffic. Aħjar. Tħallunna tilda. Oħra, il-barranin. Naf li kelkom diskussjonijiet, darba oħra ma stajx tgħidli kelli xi ħadd ieħor Peri ta' Sliema għallieħ kellna diskussjoni però dispeċini miftijem il-dan li ma nistax ngħid fiex wasalna għadna ħażidu l-plejers barranin fil-kampjonat Malti. Vera? Mela din hija diskussjoni li naħseb tqum kull Ila sena. għaddejna. Ila għaddejja u tqum kull sena. Ġifieri ma hemmx deċiżjoni li jiżdiedu l-barranin, ġifieri jidher li jien li saret diskussjoni biss fl-qa waħda fuq in-numru ta' barranin. Kollox ġej minħabba pressjoni biex jinsabu l-Maltin. Ġifieri aktar ma jgħaddi żmien il-klabs qed ikollhom iktar problemi biex iżibu ċertu players Maltin f'ċertu pożizzjonijiet, fullbacks, biex nagħtik eżempju. U ovvjament kull klabb li jkollu dik il-problema jgħid ismani aħna fejn ħammorru. Ġifieri hija diskussjoni li tqum naħseb jekk kien inni hemmhekk 3 snin qawet kull sena f'dawn it-3 snin li inni hemmhekk imma m'hemmx deċiżjoni biex 50 sena nisma'. biex Dejjem iżidu daqqa wieħed daqqa tnejn. biex jiżidu l-barra. Jien nemmen opinjoni personali tiegħi li qabel nżidu l-barranin irridu nsibu mekkaniżmu li jaħdem biex nagħtu biżejjed ċans lit-talent Malti jilgħab fil-Premier. Ġifieri jekk se jiżidu l-barranin irridu nagħmlu ċert li jkun hemm mekkaniżmi biex it-talent Malti jilgħab fil-Premier. U hemm ħafna. Din tinkwetani jien. Dibatiri grazzi lil Envi Monsinier. Labtiru Batiri, naħseb ħarġa fil-program tiegħu wkoll. Under 15 round of 32 knockout. Isma' riżultati taż-żgħażagħ Maltin. Kirkop wieħed St Andrews 24. Pietà 21 Zebbu ċejn. Mbagħad hemm oħrajn normali. Bil-Zebbuġa xejn San Ġwan 10. Pembroke wieħed Sliema 7. Melita 9 imsida xejn. Hibs ta' walkover, is-Sirens ħad walkover ta' walkover lil Hibs. Rabat wieħed imġar 6. Dawn huma ftit mir-riżultati li kellhom iż-żgħażagħ Maltin under 15. Dan taraħ futur għal żgħażagħ ma għax dana jekk jien ikolli t-tifel imur jaqlax għax ħalli imur jaqla biżjed. Jien naħseb ma nistgħux niġġeneralizzaw fuq. Dik hija knockout. Ma vera. Naqblu, le hija vera. Knockout. Hija knockout ġifieri probabbilment ma labux l-istess sezzjonijiet kontra xulxin, ġifieri ta' section ma naħsebx. Jista' jkun. Però mhux barranin. Ma mhux barranin, ma jista' jkun hemm ma jfissirx li minn ta' 24 jew ta' ġifieri għada petada ħajkollu l-livell li jilab fil-Premier, ġifieri naħseb jiena rridu noqogħdu anke kawti. Il-kwistjoni hija jekk hux qed nagħmlu biżejjed meta titlu l-youth tagħna biex inkunu nistgħu ntellgħu players biżejjed. Tinkwetani. Ikun jistgħu jilagħbu fil-Premier, ġifieri mhux it-teams li hemm nixtieq nara di best. Mhux biss teknikament imma anke fiżikament. Illum il-barranin kollha tal-Premier huma fiżikament preparati
u b'saħħithom. Ġifieri iż-żgħażagħ li qed intellaw aħna qed ikunu preparati biex jilagħbu fil-Premier. Jien meta nkellem il-clubs jgħidu li le, ġifieri llum anke l-Maltin li kienu jilagħbu f'Premier kważi xi kultant hemm minnhom sabuha diffiċli biex jilagħbu kontra ċertu barranin minħabba l-fiżiċità li llum hemm fil-kampjonat. Imma x'qegħdin nagħmlu jew x'se nagħmlu biex aħna kemm jista' jkun ikun iktar żgħażagħ li jitilgħu u jkunu b'talent, ġifieri minn dawk in-nurseries kollha li semmejt. Probabbilment kollha jagħmlu tip ta' training differenti għalfejn għax aħna m'għandniex curriculum, ġifieri inti meta tmur titgħallem il-Malti fil-Form 1, kulħadd fl-iskejl kollha ta' Malta jagħmlu l-istess sillabu. Meta jiġi għan-nurseries kulħadd jagħmel li jrid, ġifieri ħadd ma jimxi sillabu li huwa miftihem biex kulħadd jagħmel l-istess affarijiet u dik toħloq diskrepanzi bejn nurseries u toħloq problema wkoll fil-livell. Il-kwistjoni ta' in-nurseries kollha kemm qed ninvestu ġo fihom, ġifieri hemm numru ta' problemi meta inti tibda tħares l-youth level. L-riżultat li ma jirriflettux biss anke min qed jerbaħ, ġifieri ma jirriflettux ovvjament dak li għandu jsir ġifieri fil-verità. Naħseb li wasanna f'punt fejn irdu nieħdu d-deċiżjoni ibsin biex kemm jista' jkun aħna nibdew naraw il-frott. Sa l-frott mhux ħataraħ 4-5 oħra, taraħ probabbli 12-15 sena. Imma liex iż-żgħażagħ tagħna kif jaqbżu 16-17 mhumiex qed ikunu qed jitorbu iżjed flus għax hawn min jgħid li l-Malti kultant jitlob iżjed flus mill-barrani, l-klabs. Il-verità di jew le? Jien ġieli smajta. Qatt ma mort ninnegozja mal-Maltin, ġifieri imma ħanoqgħod fuq dak li jgħidu lill-klabs, imma illum il-pagi tal-Maltin huma ċoe tikklassifika il-Maltin li huma fil-grupp tan-nazzjonal huma sostanzjali, ġifieri ħafna minn il-klabs dik hija waħda mir-raġunijiet prinċipali tagħhom għalfejn iridu li jżidu n-numru tal-barranin ħalli jaqtaw kemm jista' jkun mux ħanajt l-abbuż tax mux abbuż għax fl-axħar mill-axħar il-klab ħalsu, dak il-plejer imur jitolbu il-flows u l-klab jekk irtilu. Biex immur naħdem, jekk ma jridx ma jtilux, imma ovvjament meta inti tkun trid bil-fors numru ta' Maltin, hemmhekk ħad tiġi darek mal-ħajt li titħallas ċertu flus biex ikollok laqwa players, ġifieri dik hija r-realtà. L-argument ta' klabs huwa asmani jekk ħaniftħu għal-barranin aħna mhux ħajkonna għalfejn immorru nagħtu ċertu pagi lill-plejers Maltin u mbagħad minn laqwa iħawel. U aħna maħniex differenti mid-dinja ta' ġifieri d-dinja kollha qiegħda. Maħniex u hemm elementi dek Taljan, Ingliżi, Franċiżi. Jien naħseb jekk hux ħajinfetaħ is-suq is just a matter of when, not if. Ġifieri naħseb jiena jinfetaħ. Hija kwistjoni ta' meta. Mhux hekk. Ġifieri naħseb irdu nkunu bravi li nagħmlu ċert li aħna ma noqtlux iċ-ċans li jekk. Le jien naf li inti għandek u lidek. Talent. Jiena fil-futbol ibnek. Kif tħossa dak il-ħin? Ent li tixtiequ taraħ isma' ġejb livell tajjeb, xtejt. Le, jien l-iktar ħaġa li ddejjaqna meta mmur naraħu jkun hemm ħafna jgħat u storbju mill-parents, ġifieri dik oqtolni noqgħod nismagħhom jgħidu. Minn dejjem dik. Minn dejjem. Forsi mhux hawn biss, u forsi mhux hawn biss, ġifieri forsi anke f'pajjiżi oħra, imma naħseb jiena hija kwistjoni wkoll ta' edukazzjoni. Ġifieri li l-nursery sar irridu jedukaw mhux biss l-tfal imma anke mhux il-Maltin biss. Mhux il-Maltin biss. Imma minn dejjem. L-iktar ħaġa li tweġġani li nara li jew li ddejjaqni li nara li l-iktar coaches li huma kwalifikati nabatu mal age groups li hemm il-competitions, ġifieri meta inti muskati. L-aqwa coaches jridu nitfgħu ma' tfal. Ekku jien hekk nemmen għalqas u tkelli taħdidiet ma' nies li kienu f'akkademji wkoll barra minn Malta fl-Olanda u dak kien is-suġġeriment tagħhom ukoll li tawna biex kemm jista' jkun l-aqwa coaches nitfgħuhom sa tfal ta' taħt 12 sena. Għax it-tfal sa 12 sena jkunu l-iktar li qed jiżviluppaw mhux biss
it-teknika tagħhom anke moħħhom. Ekku. Ġifieri t-tifel sa 12 sena jekk jirnexxilek tagħlmu, kapaċi jagħmel kollox kważi. Issa ovvjament imbagħad hemm l-element naturali ta' kemm persuna hija brava hemm id-don ukoll li wieħed irid jikkonsidra. Imma naħseb jiena hemm bżonn riforma fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa ħażina qed nagħmlu. Jiena l-iskuża li dak għax għadu żgħir ma wasalx ma toċ. Għax jien niftakar hija ta' 18 sena rebaħ il-Footballer of the Year. Issa mhux ħansemmi ħija biss, Joe Brinkat ta' 15 sena Tedesco kien ħarġu l-ewwel darba jilab iżomm jimmarka lil ħija Carmel li kien l-aqwa plejer li kien f'Malta ta' kizmin ma seta' jżommu ħadd u ma ħallih xaqbes ballum. Il-plejers Maltin ta' dak iż-żmien li marru jilagħbu barra, ġifieri meta marru jilagħbu barra ma kienx hemm restrizzjonijiet li tikkompeti ma' kulħadd. Fl-aħħar mill-aħħar. U jien nemmen li biex nollu l-livell ta' nazzjonal, l-aspirazzjoni tagħna tkun mhux iż-żazax tagħna jilagħbu fil-Kampjonat Premier, li iż-żazax tagħna nibagħtuhom jilagħbu f'livell ogħla meta jkunu żgħar 15-14 sena f'livell ogħla barra minn Malta. Ħalli aħna inderruhom l-ambjent professjonali. Carlizzo semmejtilu jiena. Kif għaliex fil-water polo nagħmlu ħoss iżjed milli fil-futbol fejn tidħol nazzjonal. Għalli u skont kif jemmenu. Għalli minħabba li aħna qed ikun niżjed barranin fil-futbol milli Maltin jilagħbu fil-lig. Għalli però hemm oħra. Għalli il-plejers tal-water polo in-nazzjonal kważi kollha jilagħbu ma' timijiet barra minn Malta. U fl-ogħla livelli allura m'għandhomx bżonn barrani, għax saru barranin huma stess ġo pajjiżhom. L-argument ta' li kollok ħafna barranin ġotin Malti, meta kellna 5 barranin, konna nġibbu x-riżultati ħafna ħjar mill-lum. Fej qegħdin. Ġifieri, meta kellna 3. 8 lajna 11 lajna. Ġifieri. Meta kellna 3, ġifieri l-argument huwa kif ħajrna xinna jkollna nukleu ta' Maltin li jkunu mhux biss teknikament, manka mentalment preparati biex imorru jilagħbu ċertu logħbiet. Ġifieri naħseb il-qabża hemmhekk irridu nagħmlu. U l-ambizzjoni tagħna tkun li nibagħtu t-tfal tagħna ta' 14-15 sena li jilagħbu barra issa biex tagħmilha mhijiex element fejn biss irid ikun il-plejer manka l-ġenitur ta' dak iż-żmien. U forsi l-ikbar preokkupazzjoni li jista' jkollok hija li dak huwa mument importanti anka mill-lat akademiku għax hemmhekk tkun qed tagħmel low levels ħadd mora lej levels, ġifieri naħseb li jrid ikun hemm skemi biex anka il-gvern jinċentiva lil xi ħadd u joffri edukazzjoni lil min imur jilgħab barra. Ġifieri kollox irid ikun abbraċċat, ma nistgħux aħna nibagħtu l-plejer u mbagħad ngħidu l-isma' issa ħossib kollox inti. Qed tifhem ġifieri jekk il-plejer għal ħars qatt ma jirnexxix, irid ikollu fallback position li għal lanqas kompla jistudja. Mhix faċli għax inkellimt il-Ħejli Buġejja ma jqalgħux flus kbar ta' Ħejli Buġejja llum hija waħda mill-aqwa plejers li għandna Maltin tilgħab barra tilgħab top. Element ta' sagrifiċċju ġifieri. Ekku. Nixtieq immur biċċa żgħira fil-Blakantunieri. Għax sinna nafu, nsaqsih ukoll il-Alan, li l-Aims qiegħda tiċċekkja fuq il-plejers dwar droga u sustanzi illeċiti. Irridu niftakru li l-droga dak li aħna nieħdu eżempju social drugs, per eżempju ejja l-ħaxixa, hija tista' tpejjibha. Illum hija legali, però fil-futbol mhijiex legali. Mela l-Aims sabet 3. Wieħed huwa Jamie Azzopardi, goalkeeper ta' Sebbuċ. Wieħed Tavares ta' Tarxin. U Ninjo ta' ex Marsaxlok li diġa telaq lej Spanja. Sabu 3. Ħajibdew jiċċekkjaw iżjed players dwar dawn is-social drugs bħal kokaina, bħal cannabis biex noqogħdu attenti.
Jekk inti tilab il-futbol, anka ma tilabx imma għamel inti. Jekk inti tilab il-futbol, daw jimmarkaw. Anka jekk tieħu ċertu xi ħaġa influenza li minħabba l-mart, tittoqgħodu attenti għax tiġu sospiżi. Sadattant, naħseb smajta din inti? Smajta. Smajta, ħarġu anka Times. Aħna kellna wkoll meeting mal-Aims fejn għalunna l-istrateġija li għandhom huma u l-tajna wkoll ma' Kevin Azzopardi. Għax huwa CEO issa? Huwa CEO, ġifieri għandna nikkooperaw b'mod sħiħ ħana mal-Aims u naħseb li hemm bżonn, ġifieri kemm jista' jkun aħna. Da kull logħba se jibdew jagħmluha hija prerogattiva tagħhom. Ġifieri aħna ma nindaħlux. Jiġu referendum. Aħna nikkooperaw dejjem ma nindaħlux, jiġu meta jridu huma. U jiġu sospiżi hemm ċertu ammont jew? Jiddeċidu huma wkoll, ġifieri jidher li mbagħad hemm min jinqabad jista' jitla bord, ma nafx eżatt x'inhi l-proċedura. Imma jidher li jitla bord u mbagħad toħroġ. Mhux ta' ħabs daw ġifieri, mhux ta' orti ta' futbol. Mhux hekk, mhuwiex l-ewwel darba ġifieri kellna plejers anke fil-passat. Immissa ħadd tkun regolari ħafna smajt. Jista' jkun, naħseb hemm bżonn. Ġifieri kemm jista' jkun aħna iktar ma natfu l-logħba. Fl-aħħar mill-aħħar inti trid level playing field, ġifieri jekk għandek ġixti players, jekk wieħed ħaxi sustanzi biex jgħinu għax mbagħad ikun hemm il-każijiet fejn ikunu aktar ġenwini minn oħrajn. Imma jekk xi ħadd ħa sustanza biex jilgħab ittieħ boost u ħadd ieħor ma ħadix, ma nemminx li huwa ġust u ma nemminx li huwa fair, ġifieri l-att-tim tiegħu u l-qasa tim oppost. Nirringrazzjak għan, l-ewwel ħaġa rridu ngħidu il-festi tajba kollha li segwuna, lill-plejers kollha, ħudu pjaċir, ħudu drink, imma għodu attenti. Għax jimmarkaw l-affarijiet u titilfu ħassa ċans tagħkom li jkollkom fil-logħba tal-futbol, dak li forsi qed għallakom x'jieklu wkoll il-logħba tal-futbol. Nirringrazzjak għalan, il-festi tajba li l-ekul familja u l-klabs kollha Maltin. U l-kol minn segwi l-futbol. Fija wkoll. Ekku. Nirringrazzjak.